Fil-waqt li lingwa fiha elementi ta' sessiżmu, l-istudju tal-lingwi jista' jgħinna narfu dawn in-nuqqasijiet, innaqquhom minnhom u ntejbu fuqhom sabiex il-lingwa ssir tassew għodda aktar inklużiva. Fir-rokna li jmiss, tkellimna ma' Dr. George Farrugia dwar is-sessiżmu fil-lingwa Maltija. Lingwa sessista hija dik il-lingwa li tesprimi inklinazzjonijiet u preġudizzji favur xi sess partikolari. Allura fl-istess waqt tkun qed tiddiskrimina kontra s-sess l-ieħor. Lingwa sessista wkoll hija dik il-lingwa li tpinġi b'mod partikolari x-bija tal-irġiel u tan-nisa. Ġifieri l-irġiel għandhom ikunu dan il-mod u n-nisa għandhom ikunu dan il-mod. Issa tajjeb ngħidu li hemm relazzjoni qawwija ħafna bejn il-lingwa u s-soċjetà. Ġifieri jekk is-soċjetà għal mijiet ta' snin qiset ir-raġel bħala dominanti u l-mara li ma kellix daqstant importanza anzi kienet tgħix fid-del tar-raġel, allura dan kollu ħajkun rifless fil-lingwa. Wieħed mill-akbar eżempji ta' sessiżmu fil-lingwa Maltija huwa l-qwiel. Għax kif għedna l-qwiel nistgħu nqisuhom bħala dik il-ġabra ta' esperjenzi bħala dak il-mod ta' għejxin ta' poplu partikolari matul iż-żmien. U allura jekk matul iż-żmien ir-raġel kien aktar meqjus mill-mara, dan kollu se jidher fil-qwiel. Pereżempju jekk nieħdu l-qawl, ir-raġel tiġieġa u l-mara serdu id-dar tinqaleb ta' taħt fuq. Dan il-qawl qed jurina li kieku il-mara tkun il-kap tal-familja, fil-familja ħajkun hemm ġen sħiħ għax il-mara mhix kapaċi tmexxi. Xi drabi dawn il-qwiel qaf li jkunu kattivi. Bħal pereżempju nsibu l-qawl il-mara bħall-ummija ta' Sara u ta' Armija li hu kattiv ħafna. Dan il-qawl ġifieri kważi qed jgħidlek uża l-mara imbagħad meta tuża twarraba. Każ ieħor ta' sessiżmu li nsibu fil-Malti huwa fil-mod kif nirreferu dawk it-termini li bihom nirreferu għan-nisa li huma fi professjoni jew fi xogħol partikolari. Issa hawnhekk insibu żewġ sistemi. Insibu s-sistema li tissejjaħ ġenerika, ġifieri inti għandek terminu, għandek kelma li tapplika kemm għall-irġiel kif ukoll għan-nisa. Ġifieri ma tassoċjajiex ma' raġel jew ma' mara. Pereżempju fl-Ingliż issib termini ngħidu aħna bħal chairperson biex jevitaw il-kelma chairman. Jew inkella police officer biex ma jgħidulekx policeman. Fil-Malti għandna xi ftit minn dawn it-termini, termini li ħadnihom l-Ingliż stess, bħal meta ngħidlek plumber, beautician, supervisor. Però mbagħad ħafna drabi il-Malti jużalek dak li jissejjaħ il-maskil ġeneriku. Ġifieri għandek il-forma maskili li suppost tapplika l-irġiel imma mbagħad twessala t-tifsira tagħha biex tapplika għan-nisa. Issa hawn min jaqbel hawn min ma jaqbilx ma' din is-sistema, hawn min jaqbel in-nisa stess, ġifieri jgħidulek jiena nippreferi li ssejjaħli bil-forma maskili. Nippreferi li ssejjaħli avukat għaliex? Għax il-forma maskili għandek aktar saħħa, aktar prestiġju. Però hawn min ma jaqbilx għax ħossu bħala insult lejn nisa li l-mara jkollok tindirizza bil-forma maskili. Imbagħad hemm is-sistema l-oħra li jgħidulha s-sistema viżiva jew is-sistema simmetrika. Hawnhekk inti għandek sistema fejn toħloq żewġ forom. Il-forma maskili li tirreferi għall-irġiel u l-forma femminili li tirreferi għan-nisa, bħal pereżempju ngħidlek tabib, tabiba. Issa, anke ma' din is-sistema hemm min jaqbel u hemm min ma jaqbilx. Mela din il-pubblikazzjoni li hija pubblikazzjoni tal-Akkademja tal-Malti fiha 7 kapitli. L-ewwel 2 kapitli jitrattaw relazzjoni bejn il-lingwa u s-soċjetà. U jiddeskrivu b'ċertu dettall it-termini li sfortunatament ta' spiss naħaltuhom flimkien ġens grammatikali ġifieri, il-ġeneru u s-sess tal-persuna. Imbagħad għandna 3 kapitli oħra li jiffokaw fuq it-terminoloġija li nużaw fuq it-termini li nużaw biex nirreferu għan-nisa li qegħdin fi professjoni. Imbagħad għandna wkoll kapitlu ieħor li jitratta dan l-aspett imma jqabbel is-sitwazzjoni lokali ma' dak li qed jiġri f'pajjiżi oħra Ewropej. Spanja, il-Ġermanja, Franza, l-Italja, fil-kuntest tal-ġurnaliżmu.
Kapitlu ieħor jitkellem dwar il-qwiel, dwar il-mara kif inhi rappreżentata fil-qwiel. U nsibu mbagħad l-aħħar kapitlu li huwa biex ngħidu hekk abbozz ta' linji gwida immirata lejn dawk li jixtiequ jikbu xi rapport bil-Malti biex kemm jista' jkun jevitaw li jużaw lingwa sessista fil-kitba tagħhom. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.